Fil-liġi Maltija se jiġu introdotti żewġ reati ġodda sabiex dawk l-aktar vulnerabbli fosthom tfal ikunu protetti minn abbuż fuq l-internet. Dan propju tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis u l-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon fejn ġie spjegat li ż-żewġ reati se jkunu jinkludu s-cyberbullying u s-cyberstalking. Hawnhekk intqal li ħafna tfal u żgħażagħ illum il-ġurnata qed jaslu li jmorru fuq l-internet sabiex jibbuljaw lill-oħrajn. Każijiet li sfortunatament qed iwasslu għal bosta konsegwenzi negattivi fuq il-ġenerazzjonijiet żgħar. Ma' News il-Ministru Edward Zammit Lewis għal kif dawn ir-reati se jġibu magħhom penali jibsa. Ħassejna li b'żewġ reati speċifiċi piena b'sanzjoni kriminali jibset nibgħatu messaġġ lis-soċjetà tagħna u dan il-gvern ma jaċċettax il-min jibbulija u l-min jivvittimizza speċjalment lill-aktar nies vulnerabbli tagħna, tfalijiet tagħna, l-adolescenti kif ukoll l-anzjani. Fl-istess konferenza ġie spjegat li hemm individwi oħra li b'mod regolari joqogħdu jsegwu jdejqu persuni oħra li ma jkunux jafu, ħaġa li twassal għal problemi psikoloġiċi. Fil-fatt il-Ministru Zammit Lewis qal li jekk persuna tweġġa lilha nfisha minħabba li tkun iffastidjata, il-bulli se jkun qed jidher quddiem il-ġustizzja. Min aspett soċjali il-Ministru Michael Falzon għal kif dawn l-affarijiet jeżistu fis-soċjetà tagħna saħansitra li jkun hemm min jagħmel jew ikollu l-ħsieb li jkommetti suwiċidju. Hija xi ħaġa wkoll li għalaqna wed oħra mill-manifest elettorali dawn iż-żewġ reati dak li huwa cyberstalking u cyberbullying qed iwasslu messaġġ b'saħħtu l-ewwel nett li dawn l-affarijiet mhumiex tollerabbli illi għandu jkun hemm piena għal min ikollu l-intenzjoni ħażina kriminali u min-naħa l-oħra qegħdin ukoll nuru nibagħtu messaġġ lin-nies li jisma' aħna jinteressana illi nipproteġuk.